Fil-Bażilika Minuri ta' Marija Bambina fl-Isla ġew inawgurati żewġ pitturi tal-artist Senglejan Francesco Zara. Dawn il-pitturi ġew irrestawrati b'investiment ta' 28,500 euro minn fondi Ewropej. Il-pitturi huma tal-Nunzjata u l-preżentazzjoni tal-Madonna li saru fis-seklu 18. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Amministrattiv Michael Paceros qal li dawn il-pitturi qed jerġgħu jingħataw il-glorja tagħhom. L-Arċiprit tal-Isla, Dun Robin Camilleri, qal kif il-kor fuq l-artal prinċipali qed jerġa' jingħata l-glorja. Dan wara li din il-Knisja kienet intlaqtet sew waqt it-tieni Gwerra Dinjija. Ir-restawratur Paul Muscat spjega ma' One News kif dawn il-pitturi sar tindif estensiv. Għamilnilhom struttura ġdida biex il-kwadri jkunu jistgħu jerġgħu jiġu miġbudin u jkollhom it-tensjoni li għandhom bżonn. Għamilna xogħol fuq it-tilar ta' wara biex dan sar wieħed ġdid u llum jista' wieħed faċilment jekk ilha tiddendel imħabba kambjament fl-atmosfera, wieħed jista' jerġa' jiftaħhom u jistreċċjhom mingħajr m'għandu għalfejn jagħmel intervent qawwi. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzoppardi qal kif permezz ta' dan il-proġett il-Fondi Ewropej qed jitgawdew fil-qalba tal-komunità. Dan il-proġett li qed jiġi inawgurat illum huwa parti minn kullana ta' proġetti li qegħdin nagħmlu flimkien mal-Fondazzjoni ta' Patrimonju Ekklesjastiku illi fit-total tiegħu jiswa madwar 4.5 miljun euro.